Huma tnejn il-korsijiet ġodda li l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq ix-xogħol l-OHSA nedit biex titħares is-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. Il-korsijiet li jagħmlu parti mill-miżuri mħabbra fil-baġit nedew f'Mejju propju fix-xahar dedikat għas-saħħa mentali. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA Josien Kutajjar spjegat kif dawn il-korsijiet ġew sviluppati b'kollaborazzjoni ma' diversi misieħba u ma' nfassla biex jaħdmu fuq żewġ livelli, dak individwali u dak organizzattiv sabiex tinħoloq bidla reali u sostenibbli fuq il-post tax-xogħol. L-awtorità qed tinvesti b'mod mastiġġ biex tassigura li kull post tax-xogħol f'pajjiżna ikollu il-mekkaniżmu, il-kompetenza u koll l-istruttura uffiċjali li tħares il-benesseri tas-saħħa mentali tal-ħaddiema kollha. Dan it-taħriġ huwa parti minn investiment ta' 400,000 euro fuq sentejn dedikat biex titqajjem aktar kuxjenza dwar is-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol u biex it-taħriġ jasal direttament għand il-ħaddiema u l-organizzazzjonijiet mingħajr ħlas. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-Settura tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard għali l-OHSA qiegħda tieħu rwol proattiv ħafna biex tħarreġ lil ħaddiema Maltin u Ewġin dwar is-saħħa mentali. Għalli wara tibdil fil-liġi dwar is-saħħa u s-sikurtà fuq il-post tax-xogħol, Malta issa tinsab fost ewwel ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li indirizzaw ir-riskji psikosoċjali b'mod dirett fil-leġiżlazzjoni primarja tagħhom. Wieħed mill-korsijiet huwa l-ħaddiema biex jingħataw l-għodda biex jarfu sinjali ta' diffikultà fost il-kollegi u jintervjenu b'mod empatiku u responsabbli. Il-kors li huwa mirat lejn min imexxi u jorganizza x-xogħol biex jindirizza riskji psikosoċjali fuq livell organizzattiv u jissaħħaħ l-għarfien u l-proċeduri interni.